Għaddejjin l-aħħar tħejjiet għall-festa tal-qalb il-Maltin u l-Awċin, il-festa Frawli, ġurnata meta bosta Maltin u turisti imorru biħġarhom fl-imġar biex iduqu l-prodott Malti. Waqt konferenza stampa bit-tema nwettqu flimkien, is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Serafa Civelli ikkummentat li din il-festa li bdiet fl-2007 kull sena tkun suċċess u għalhekk hija ottimista wkoll għal nhar il-Ħadd li ġej. Hija spjegat li din l-inizjattiva tajn l-agrikoltura Maltija tibqa' ħajja fil-waqt li tiċċelebra l-prodott Malti u ħeġġet lin-nies biex jattendu u jieħdu gost f'din l-okkażjoni. Rajnihom jagħmlu użu mill-fondi għall-attivitajiet kulturali sabiex ikunu l-kunsilliera, l-kunsilli lokali u rappreżentanti tagħhom li jkomplu jwasslulna attivitajiet bħal dawn għall-poplu Malti u Awċi kollu. Intant is-Sindku tal-Imġar Paul Vella fakkar kif din l-attività mhux biss tgħin lill-bidwi lokali imma wkoll il-Knisja għaliex parti midħul ta' din il-festa tmur għar-restawr tal-Knisja tal-Imġar u għalinna li mhumiex il-Maltin u l-Awċin biss li jżuru din l-attività imma wkoll il-barranin. Għajmu wkoll l-aspett turistiku li jgħinu wkoll fl-ekonomija Maltija u jgħinu wkoll biex inkabru l-isem Malta madwar l-Ewropa u kull min jiġi. Preżenti għal konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll Nicole Muscat, żagħżugħa Maltija li ta' kull sena tgħin lill-familja tagħha fix-xogħol agrikolu. Hija qaltilna li tħossha kburija li tgħin lill-familja f'dan ix-xogħol filwaqt li appellat biex wieħed jiftakar fit-tbatija li l-bdiewa jgħaddu minnha sabiex jassiguraw li l-pajjiż ikollu provvista tal-prodott Malti. Inħossni kburija ħafna li qed nagħmel parti minn din il-familja minn dan ix-xogħol. Minkejja tbatija ma naqtax qalbi. Laqwa li fl-aħħar tal-ġurnata nara s-sodisfazzjon li wow jiena kabbart Frawla, minn biddu sal-aħħar kien ix-xogħol kollu f'idejja,